Fil-blog tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono fakkar li huwa ilu żmien twil jaħdem biex iseħħu riformi kbar fil-korp tal-Pulizija li ma riformi baqgħu qatt ma twettqu fid-9 snin li Carmen Mifsud Bonnici kien Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern. De Bono saħaq li issa wara li l-Prim Ministru ħabba li se jwettaq xi riformi fil-korp, Lorenz Gonzi għandu juskuża ruħu mal-membri tal-istess korp talli impona fuqhom lil Mifsud Bonnici bħala Ministru għal dawn is-snin kollha. Din hija l-inqas ħaġa il-Lorenz Gonzi jista' jagħmel illum. Franco De Bono jfakkar li wara 9 snin b'Carmen Mifsud Bonnici bħala Ministru, il-Pulizija għad m'għandhomx akkademja u lanqas għandhom union kif hemm f'ħafna pajjiżi oħra Ewropej. Minkejja dan iżda kompli kteb De Bono, l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ikkundanna lili fl-istess ħin li jien kont qed nitkellem favur riformi fil-Korp tal-Pulizija illi issa l-Prim Ministru qed jimplementa huwa stess. Affarijiet bħal dawn jiġru biss fi stati totalitarji, iżid id-Deputat Nazzjonalista. Franco De Bono jisħaq li l-motto tal-klikka tal-ħażen illi jinsab imdawwar biha Lorenz Gonzi huwa illi jwaħħlu fika l-iżbalji tagħhom fl-istess ħin illi jsirqu minn għandek l-idejat tajbin. Qatt ma jkunu lesti li jirreżenjaw għal problemi li joħolqu, iżda jistennew illi jieħdu l-krettu meta l-problemi li joħolqu huma jkunu solvuti. Id-Deputat Nazzjonalista jgħid li fadal ħafna u ħafna xogħol xi jsir fil-Korp tal-Pulizija u jfakkar li n-numru ta' punti ta' ħidma li trid issir huma inklużi fil-mozzjoni privata li ressaq huwa fil-Parlament.